Wara li patri mill-parroċċa tal-Fgura rrifjuta li qarber anzjana ta' 68 sena għax se tivvota favur id-divorzju, il-kappellan tal-parroċċa ċempel lil din l-anzjana. Il-kappellan Renald Lofreda talaba apoloġija u assigura li kienet se tkompli tirċievi bħal qabel is-sagrament ta' tqarbin. F'kummenti lil Ġurnal Times il-kappellan qal il-waqfin ta' tqarbin mhijiex l-attitudni tal-Knisja u anqas tal-parroċċa tiegħu fil-konfront ta' persuni favur id-divorzju. Fakkar kif l-awtoritajiet ekleżjastiċi qatt ma qalu li persuni li huma favur id-divorzju m'għandhomx jirċievu s-sagrament. L-anzjana li għaddiet minn trauma wara din l-esperjenza qalet li ħaffret lil qassis li rrifjuta li qarbinha filwaqt li għamlitha ċara li se tibqa' soda fuq il-pożizzjoni tagħha favur id-divorzju u li se tibqa' tisma' mill-kuxjenza tagħha. Sa dan it-tant minkejja li dan l-inċident kien ikkonfermat, il-Kurja ma weġbitx il-mistoqsijiet li sarula mill-ġurnalisti ta' One News, l-Orizzont u The Times.